Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Illum erġajna ltqajna fid-dar biex nagħmlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisimha l-Imħabba hija akbar mill-Biża. Għal din il-prayer space għandna bżonn biro, glue stick, post-it note u karti forma ta' qalb. U ħanamlu hekk. Ħannaħsbu f'xi biża illi bħalissa jista' jkollna ġewwa fina minħabba il-coronavirus. U ħanikbuha fuq il-post-it note. U jiena ħanaħseb fil-biża li għandi bħalissa u ħaniktibha wkoll. Imma mhux ħaniqaf hawnhekk. Sa naqbad karta forma ta' qalb u se nieħu l-glue stick biex inwaħħala u nagħti din il-biża illi għandi. U waqt li nkun qed nagħti il-biża li għandi, ħanitlob ġewwa qalbi biex ninħeles minn din il-biża. Niftħu għajnejna bil-mod il-mod. Issa din il-karta fejn kelli l-biża ħanwaħħala mal-mejda hawnhekk hekk. U meta jerġa' jkolli xi biża oħra, nerġa' niktibha imma nerġa' nagħtiha bil-qalb għax l-imħabba ikbar mill-biża. Saħħa tfal, nerġgħu niltaqgħu darb'oħra għal prayer space oħra. Ħudu ħsieb.